Il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech ilu għal diversi ġimgħati tkellem dwar sitwazzjoni tal-kirjiet, sitwazzjoni deskritta bħala bomba tal-ħin u li għandha titpoġġa fuq l-aġenda nazzjonali. Iżda l-Prim Ministru ta' pajjiżna Robert Abela qatt m'għandu ebda soluzzjoni għal din il-problema li qed tolqot partikolarment lill-anzjani li jistgħu jispiċċaw barra triq. Problema komplessa. Ftit qabel beda d-diskors tiegħu f'taslima, spikka dak li qalet Veronique Dalli, illi tat ċamata lil Robert Abela u qaltlu b'mod ċar li hawn familji li qed jirriskjaw jispiċċaw bla saqaf fuq rashom. L-iżvilupp li kellna fil-qasam tal-ġiet tal-kera ifissru realment li għandek numru ta' persuni li l-maġġor parti tagħhom minn dak li qed nara jiena huma nies anzjani. Mhumiex iż-żgħar li ħajn tlaqtu minna, huma l-anzjani. U dawn huma nies li din friskju li jispiċċaw mingħajr id-dar tagħhom. U fid-daw tal-pandemija tal-COVID-19, Abela baqa' jirrepeti u jinsisti li Malta tinsab għaddejja tajjeb minkejja li jum wara lieħor qed naraw ammont sustanzjali ta' każijiet pożittivi ġodda u saħansitra fatalitajiet kuljum. Verament qed ngħixu f'ġenna f'dal-pajjiż, qed ngħixu f'ġenna f'dal-mument. Qegħdin ngħixu tajjeb. Fid-diskors tiegħu, Robert Abela għamel U-turn enormi e kif issa qed jgħid li l-pandemija mhux se tgħaddi millum għall-għada. Samejju irrid nara li nkunu business as usual. Semmejt Marzu u semmejt Mejju. Dak ma jfissirx imma illi l-affarijiet il-pandemija se tosfor millum għall-għada jew li l-effetti ekonomiċi se josfru millum għall-għada. Robert Abela ħabbar ukoll li l-gvern qed jistenna r-rapport tal-Manival. Dan huwa eżami li għal pajjiżna kruċjali li ngħadduh. Iżda minkejja din id-dikjarazzjoni, imkien m'għamel referenza għar-rapport ta' Transparency International test li fih il-gvern ta' Abela falla kompletament bit-tmexxija tiegħu tinżel fl-għar livell fejn tidħol il-korruzzjoni.